Kem Musa bihlifdelli sħabim taqal. Ftakar l-istessi sem tal-kunċert li tellaw is-sena li għaddiet il-Big Band Brothers huwa l-isem tal-ewwel album li nedi din il-band mamul minn 19 il-persuna. Dan l-album hu mamul minn 12 il-silta mużikali Maltija li l-kol ittellaw taħt id-direzzjoni ta' Daniel Kawki li huwa wkoll il-kantant tal-band. Il-ħsieb oriġinali wara dan l-album kien li jiġġeddu s-siltiet mużikali bil-lingwa Maltija li xi wħud minnhom intesew maż-żmien. Il-mużika ġiet irranġata mill-Big Band Brothers stess u waslet biex siltiet magħrufa ġew jinstemgħu aktar moderni. Fosthom siltiet mużikali bħal il-Kaċċatur, Qalb ta' Kampanjol, l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u fejn tħobb il-qalb. F'dan l-album li sar realtà bajnuna mill-Font Malti tal-Arti hemm ukoll involviment ta' artisti internazzjonali bħal dak ta' Maestro Wayne Marshall. Tul dawn l-aħħar snin minn kemm ilha mwafqa din il-band jiġifieri mill-2006, Big Band Brothers saw wirjiet live fil-Portugal, Għalija, Londra, Liverpool u anke Istanbul. Aktar tardi din is-sena l-istess band se tkun qed ittella t-tielet edizzjoni ta' A One Night Stand with the Big Band Brothers.